Preview. Preview. الليلة tajba ħbibti u ftit ta' sigħat wara li tintemm il-logħba tal-Juventus kontra il-V, issa nispjegalkom għalfejn għax il-logħba kellha tkun kontra il-Verona u kontra il-Verona labna imma labna wkoll kontra il-V tal-VAR u kontra la tas-Serie A. Juventus wieħed Verona xejn fl-Allianz Stadium ta' Turin. Juventus rebħu din il-logħba b'gowl fis-97 minuta, gowl ta' Cambiaso wara 30 attentat lejn il-asta, mhux ngħidilkom xuttijiet, imma kien hemm 30 attentat fuq il-asta tal-Verona f'siegħa u nofs jew iktar logħob. Ta' min jgħid li b'dir-rebħa Juventus setgħu momentarjament għal ftit sigħat laqas 24 siegħa fil-quċċata tal-klassifika tas-Serie A wara 1183 jum waħedhom. Daqshekk kienna ma nkunu l-ewwel Juventus waħedna. Ovvjament, fi ftit ta' sigħat wara mill-ġdid jerġa' jittieħed l-ewwel post mit-timijiet ta' Milan. Nafu m'għandniex il-dik tagħhom imma anke aħna x'għandna nkomplu triqitna u qed ngħid hekk għax illejla rajt id-DNA tal-veru Juve, rajt iż-żgħażagħ li jmorru oltre mill-limitu tagħhom, rebħa li kif jgħid il-Malti it-tiġiegħ tal-balkun u ġiet fis-97 minuta kif qed preċedentament. U hija rebħa ta' min veru jemmen mingħajr ma tilfu rashom, meta kien hemm ħafna għalfejn jitilfu rashom il-plejers tal-Juventus u għalfejn qed ngħid dan għax mod viljak għalkemm ir-regola tgħidlek hija regola imma naħseb li l-VAR iżjed qed tagħmel dan lill-futbol fl-opinjoni tiegħi milli qed tagħmillu ġid illi jingħata offside għal niddubita kienx hemm daqs dan il-biċċa minn subajja. L-azz ta' talbu. L-offside jiena mhux hekk nafu, l-offside nafu li dan iseħħ meta jkun hemm prattikament literalment jgħaddi d-dawl bejn plejer u ieħor. U l-iktar mod sfaċċat viljak VAR tas-soltu nofs, b'rispett lejn is-soltu nofs, huwa meta plejer tal-Verona jagħmel simulazzjoni mal-art meta hu jinduna li l-Juventus kurjaw it-tieni gowl. Il-ġiex goals li ġew kkanċellati mħassra u ma kien ngħid ta' Moise Kean, li ħa nitkellem fuq Moise Kean ukoll. U ma nistax nifhem kif il-VAR ħalli dawn l-affarijiet jiġru. U mhux ta' b'xejn il-kampjonat tas-Serie A huwa kampjonat redikolu. Immexxija minn President tal-Federazzjoni l-iktar wieħed buffu fl-istorja tal-futbol Taljan u bdet jagħmel deni mill-liġijiet. Veru ma kienx Gravina li mar jgħidulhom ħaslu l-gows imma bl-affarijiet li qed jiġru ġol Italja fil-kalċistikament qed nitkellem u ma tal-biki diki. Insomma, niġi għat-tim tiegħi. Issa l-Italja tagħmel kontijiet tagħha kil-bambin li rrid f'Novembru. Jien m'għandix naqsam man-nazzjonal tal-Italja. Dak jaraha Gravina u l-bella kumpanija tiegħu. Ta' min jgħid li din kienet il-ħames logħba konsekuttiva li Juventus ma qalgħux gowl. Din tkomplitejnhom biex kista jkun jispiċċaw mal-ewwel erba' fil-klassifika u ħaniġi anke għal Paġellem x'jeżni li ħaqqu sabax ġab ballun fuq Bonazzoli ftit resqu lejn il-asta Verona imma ħemm minnhom waqfu l-pajp tan-nifs kif inħobb ngħid. Gatti 6.5 dal-plejer jarmi ħdura mhux il-ħdura fis-sens ta' kattiverja ta' agoniżmu
lejn il-flok. Kellu bżonn kull plejer jkun bħalu 6.5. Bremer kompra fuq il-prestazzjoni tajba ta' San Siro 6.5 oħra. Rugani miġdijt, prestazzjoni affidabbli kif qed l-aħħar darba ta' 6, sostituit minn Yildiz lejn l-aħħar li daħal biex jipprova jsib il-go u jfalli ċans tal-deb fuq hekk għandek 5.5. Weja għandek 5 weja fil-fażi difensiva bata, però mill-iskopret wara l-logħba kellu xi uġigħ. Kif qed għandek 5 sostituit minn Miretti, li Miretti l-hom naħseb għamel waħda mill-aħjar lob tiegħu das-season. Biss però Miretti ħafna drabi nixef żelaq fuq in-nixef kif tgħid l-espressjoni Maltija. McKennie sittera f'nofs il-ground jilgħab fuq il-wing, dal-plejer li kritikajtu fil-passat, imma li jutiegħu rid intieħu, tista' verament qed jilgħab tajjeb. U tista' ntih il-player of the season, jekk naqbad sal-lum. Locatelli intih 6, forse kienx il-Locatelli kontra l-Milan, imma kellu logħba oħra sodisfaċenti. Rabiot 5.5, nixtieq nara aktar minn dal-plejer, forsi nistenni iktar wara s-season ieħor, u forsi għalhekk qed intiħneq ratings baxxi. Kostic li dendel u tema ħafna bl-Alien 6.5 kemm kien hemm mumenti li ddeżappuntani, Kostic ukoll. Sostituit minn Cambiaso il-bla dubju għandih 7. Kien ma ntihx tort li għax jekk kont ma nafx nitlifx rasi jew f'dawk il-mumenti viljakki, intih 6.5 u ħireġ ma ħadx pjaċir bis-sostituzzjoni kien nervuż kif qed minħabba l-voti mħassra, bagħdejn fid-dressing room, ma finalment wara l-logħba rajnih ukoll. Sostituit minn Chiesa ntih 6.5 għax ukoll ikkontribwixxa fil-gowl. Vlahovic ma nafx fejn kien. Ma kienx jiċċelebra l-Halloween illum ma laqatni xejn. 4.5 sostituit minn Milik li ntih 6.5. Kull meta jkun hemm Milik it-tradizzjoni tkompli. Huwa l-porta fortuna della Juve. Nirbħu. U Allegri ħaqqu 7. Ta' min jgħid li l-karta ħamra li kien hemm l-ewwel fil sibta laqgħa Allegri li kienet indirizzata lejn l-esponent tekniku Maurizio Trombetta. Il-video tiegħi jintemm hawnhekk. Il-logħba li misna hija bħallum ġimgħa seġil ħadd u tkun kontra Fiorentina ġol Frankie Lo Bibsa jinsar ħalli fidejn l-editur biex joħroġ ir-reklami u mbagħad wara jidħol Kert l-iskur Kert u ferħan bit-tim favorit tiegħu l-Arsenal. Forza Juve u fino alla fine. U llum kienet verament fino alla fine. Saħħiet ħbieb. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Ħajjaq tifranka ftit flus fil-waqt li tkompli tixtri bil-kumdità, Game Breaker fetaħ skema li meta inti tixtri online mis-sit uffiċjali tagħhom jew mill-ħanut li għandhom ġewwa bil-Kirkara, int tkun tista' tiggwadanja punti li eventwalment tkun tista' tsarraf fi skonti eċċezzjonali. Mela isma' minnha u tibqax taħsibha, tipprofitta minn din l-iskema l-ġdida li qed joffru Game Breaker u żgur li mhux se toħroġ iddiżappuntat. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch.
Nilqakom Kert, Hubert Asa, programm għal Mix Zone. Fejn magħkom ħankun nitkellem dwar il-logħba tal-bieraħ bej Arsenal u Sheffield United. Kienet logħba li żgur il-pressure kien fuqna minħabba li l-ġimgħa kienu dom kemm rebħu Tottenham ewwel ma' Crystal Palace. Importanti li nibqgħu nirbħu biex nżommu ma' Tottenham fil-qoċċata tal-klassifika. Tottenham bħalissa għadha kemm dejjem fażi tajba, tilabu f'mu verament sabiħ u ġustifikament naħseb ħaqhom kunu l-ewwel għalissa. Biss però bħalma dejjem u nibqa' nemmen Tottenham m'għandhom skwadra twila bħalna li kapaċi jibqgħu sal-aħħar, biss però ma tistax tgħid meta jkunu ħadu ligi Leicester kienu fis-sitwazzjoni tagħhom. Niġu għal tal-bieraħ, il-bieraħ kienet logħba verament ikkontrollata mill-bidu sal-aħħar, ma rajna l-ebda xut kien fl-ewwel ħaf u fit-tieni ħaf minn ħada Sheffield United, rajna 4 tibdiliet, rajna r-Raja fil-lasta, rajna l-White, il-Saliba, il-Kivior, Zinchenko fuq Luke, Rice, Havertz u Smith Rowe, verament ħadna pieċi narawhom mal-ewwel 11, rajna il-Martinelli, il-Lenketja u il-Saka. Kienet logħba kif kontrollata, verament bejn kunu aggressivi, ħinkollu 50-50 balls nirbħuhom aħna, ma ta' nibda spazju u l-ebda ċansi Sheffield United javvanzaw bil-ballun. Il-bira ġenerajna l-Saliba kompat totalment jżomm il-kalma u Kivior beda jmexxih inkollu. Zinchenko beda jagħmel ġdied verament perikolużi, ġeriet li seta' faċilment sfruttan iktar xottijiet. Rajna l-ewwel gowl ta' Nketja minn low cross ta' Declan Rice u dik it-tax ta' Nketja fil-kaxxa biex ġab il-ballu qudiemu u plejs jaħfru aktar xibka biex jeleb il-Fotheringham u tefana bil-vantaġġ. Wasal tieni gowl ta' Nketja wkoll, tieni gowl li verament ukoll kien mistħoq, kien hemm l-intelligenza tajba ta' Ben White minn dun nata l-corner mar qudiem il-goaler biex jitelfu. Fotheringham ma stax jagħmel iktar aħjar milli panċjaħ biss, kif ippanċjaħ. Din Nketja kien fuq ix-xwik xut toffiru akna tax-xibka u għamilna tnejn b'xejn. Wara dak il-gowl wasal it-tielet gowl ta' Nketja kien hat-trick, il-ġmil ta' gowl xut minn barra l-kaxxa li lata l-ibda ċans il-gowl ta' Sheffield biex jilqgħu. Kellna l-penalti ċaru ovvja ta' Norwood ta' kien fuq Fabio Vieira u l-istess Fabio Vieira ta' l-penalti tifgħu fin-nofs u morna raba b'xejn. Wasal il-5 gowl imbagħad ta' Tomiyasu minn corner ukoll. Kulħadd jaf kemm aħna perikolużi minn corners, għandna set piece coach verament bravu, Jover, u nemmen li dak li qed jagħmilhom Jover qed jibqgħu jimplementaw fil-lob. Rajna ċertu tibdiliet ukoll, rajna l-Neni, il-Trossard, il-Nelson, Tomiyasu ukoll daħal kienu skurja wkoll fil-fatt. Nemmen li kien hemm ċertu players ukoll li kellhom bżonn mistrieħ bħal Gabriel, Magalhaes, importanti Odegaard daw players li labu kull logħba tal-istaġun. U dik id-differenza meta jkollok skwadra twila li logħbiet bħal daw tkun tista' taffordja, tbiddilhom u sserraħhom. Ma ninsewx issa għandna logħba tal-Carabao Cup, jekk wara logħba tal-Carabao Cup nerġgħu nagħmlu Premier League u mbagħad nilagħbu Champions League. Ġifieri għandna ħafna logħb ġejjin. Din kienet l-10 logħba fil-league, għadna unbeaten ukoll bħal Tottenham. Ma sarx tgħid se jiġri li giebes u lig twil, ġifieri. Biss però bħalissa din fid-direzzjoni tajba, importanti li kif diġà nibqgħu nżommu fil-qoċċata ma' Tottenham. Ma nistgħux naħalluhom jaħartu Tottenham bħalissa din fil-fażi fejn konna aħna eżatt is-saħa l-oħra. Jibdew jirbħu fil-bidu tim l-arbor fallu Jude Royce bħal nagħmlu s-City, nagħmlu bħas-City aħna. Biss però ma li ġina ċans nibdew naqbżuhom jekk għal-ħajri jifallu logħba għax jekk jibqgħu għaddejnek
qed nara ftit dimit li kapaċi waqfuhom, ġifieri, ma tantx qed nara dimit li jistgħu jirbħulhom, jilagħbu futbol sabiħ, nerġa' ngħid. Niġu għas-sitwazzjoni ta' Raja, jien għalija kif diġà għedt fil-programm ta' qabel ma naqbel xejn ma kif qed jagħmel Arteta, jekk vera inti trid il-competition fit-tim ma tistax gowler jibqa' jagħmel diversi żbalji logħba wara logħba u terġa' tilgħab lilu għax sinjali li mel inti mhux vera il-competition ma taf minnu number one tiegħek issa. Għalkemm kellu clean sheet, ora logħba tal-bieraħ ma kellux saves x'jagħmel u għamel xogħol sew, beda ballu tajb minn wara, ta' dak il-pass ukoll fl-ewwel ħaf xi ħadd mill-kontratak verament kien intelligenti, dak il-true lil-Martinelli. U l-crosses li dotu Sheffield ukoll kien vera intelligenti, jaħtaf il-ballu mill-ewwel bla ebda żball ta' xejn, konfidenti, nżidu clean sheet għalih, biss però fil-fema tiegħi jekk irid jagħti statement tal-bieraħ rid titih u jibda Ramsdale. Jalla l-logħba li ġejja fil-Carabao Cup, jalla naraw ir-Ramsdale issa, ħaqqu żgur nerġa' jkun fit-tim. Nemmel li kapaċi jitieħ logħba għal tal-Carabao Cup ma' West Ham, tkun logħba interessanti wkoll, jekk alla rid naraw iktar players żgħar ukoll u promettenti, ġifieri. Jalla nkomplu għaddejjin hekk. Bħalissa ukoll ma ninsewx li qegħdin fil-fażi ta' staġun verament importanti kruċjali, kulħadd jaf li sal-miliet snin ta' qabel kemm dejjem nibdew tajjeb mbagħad nibdew majna wara frar, biss però mis-sena l-oħra law totalment qed nkunu konsistenti ħafna, ġifieri u importanti wkoll li nibqgħu bil-konsistenza. Għandna ġiex injuries, ukoll għandna l-Party u għandna l-Jesus li Jesus biġġa ma' Seville kellu xi muscle injury li hemm semmi ħajkun barra għal diversi ġimgħat, jalla ma jdumx, jalla jerġa' jkun lura fit-tim, għad jaf kemm hu importanti, però l-bieraħ rajna l-qegħdin kettja li daħħalu ħadlu postu u rajt ma sarx korrispondulu lejn Sheffield, vera kien hemm xi ta' goals, biss però il-mod kif kien din kettja l-bieraħ u applaus plejer li kulħadd jaf meta kien hemm Jesus absent ma kienx fit-tim, kulħadd jaf kemm din is-sena l-oħra u jalla jkompli minn dik il-fażi. Kultant qegħdin kettja meta narawh jidħol minn fuq il-bank meta tkun effettiv ġieli wkoll jidħol verament slow, biss però l-bieraħ ma' tim bħal Sheffield għandek bżonn plejer bħalu biex jkompli jolli l-moral u l-konfidenza u jagħti spinta lit-tim u nkomplu nikkompetu ma' Tottenham. Dak kien kollox minn naħa tiegħi, nixtieq nirringrazzja l-isponsors tagħna Catalan, Game Breaker, Spaces the Barber Shop. Nfakkarkom li dan il-programm tistgħu ssegwuh fuq il-YouTube channel tagħna Kamra Sportiva u il-programm li jmiss huwa llejla fi-11 ma' Joseph Magri biex jagħti razzjoni tiegħu bejn Napoli u Milan. Grazzi u semmi kulħadd.